Paolo Borg Bonaci u Sigmund Mifsud. Flimkien dejjem lesti biex jivvintaw xi waħda. Iżda flimkien huma wkoll imħuħ wara r-orkestra li din is-sena se ssir fit-28 ta' Settembru. Se tkun ukoll l-ewwel waħda tal-President George Vella li qalilna li hu xi ftit jew iskurjuż biex ikun jaf biex se joħorġu. Jiena rrid ningrazzja pubblikament kemm il-Sigmund kif ukoll il-Paul li qegħdin jagħmlu xogħol tal-aġeb bit-tim tagħhom ħalli jitallgħu kunċert ta' livell. Naf l-impenjaw ruħhom li joffru xi ħaġa differenti mill-edizzjonijiet ta' qabel ħalli dak li jkun anki jipprovdi xi ħaġa li hija iktar fresh u għandi kurżità ħannara kif se jkun dan il-prodott. Dik ta' din is-sena se tkun il-11 edizzjoni bl-avveniment daħal sew fil-kalendarju tal-Maltin u Lawċin. Id-direttur artistiku tar-orkestra Paolo Borg Bonaci qal li tħejjiet jinsabu fl-aqwa tagħhom. Esprima l-ħsieb li anke jekk minn sena l-oħra dejjem ħadmu biex itejbu l-prodott, din is-sena tista' tkun waħda mill-aqwa li qatt saru. Ħafna iktar enfasi fuq mużika rock, per rock ta' kull ġenerazzjoni. Mill-pilastri tar-rock ġifier fejn nitkellmu gruppi bħal Led Zeppelin, bħal Deep Purple, għal mużika aktar kontemporanja bħal Muse u bands oħrajn. Ovvjament huwa show kbir, minn ħajġi ħajara x-show kbir, screens dwar, effetti u għal-buzz. Id-direttur mużikali Sigmund Mifsud spjega kif orkestra se jkollha wkoll element internazzjonali. Il-punt internazzjonali mhux sempliċement li ħajjiġi u jipparteċipa billi kollok kantanti li ħajamlu xi songs, però qed naraw kif jintegraw iżjed mat-talent lokali biex bekk ngħinu xulxin biex il-prodott li għandna jkompli jikbar. Min jattendi l-orkestra mhux biss jgħix lejla ta' divertiment mill-isbaħ, iżda jkun qed jgħin ukoll il-Malta Community Trust Fund. Din is-sena qed issir ukoll bl-għajnuna tal-Ministeru għall-Kultura u l-Ministeru tat-Turiżmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.